Dak li ġara dan il-weekend. Fil-Parlament, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal li l-operazzjoni fiż-żona industrijali ta' Kordin li bdiet nhar is-Sibt li għadda u li komplet il-ħadd kmieni filgħodu kienet waħda mill-akbar operazzjonijiet li kellu id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. F'dan l-inċident tilef ħajtu Gian Paul Sofija, żagħżugħ ta' 20 sena li nqabad taħt it-tifrik. Il-Ministru Camilleri spjega li l-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili marru mill-ewwel fuq il-post anke minħabba li l-istazzjon tal-Protezzjoni Ċivili f'Kordin jinsab ftit pass il-bot minn fejn seħħ il-każ u qal li kien hemm koordinament kbir bejn il-korpi dixxiplinati. Il-Ministru għall-Intern qal li l-ewwel ħidma ta' salvataġġ saret fi ftit minuti u f'periklu kbir hekk kif anke kien hemm il-livell ta' isfel mikxuf. Spjega li fl-ewwel mumenti minn bdiet l-operazzjoni ta' salvataġġ ġew salvati 5 persuni. L-ewwel salvataġġi saru f'ħin jew f'żona illi ma kienitx għadha sikura. Jiġifieri daw il-persuni kif raw persuni oħrajn taħt it-tifrik, basements miftuħin, daħlu fuq il-post u fi ftit minuti salvaw l-ewwel persuni. Imbagħad spjega li wara segwit l-akbar parti diffiċli tal-operazzjoni biex isibu iż-żagħżugħ li kien maqbud taħt it-tifrik. Intużaw klieb, intużaw drones, intużaw wkoll apparat ta' ħoss li jpoġġu hemmhekk joħorġu kulħadd il-barra u jippruvaw jekk jisibu xi ħsejjes inkluż tal-mobile phone tiegħu li bdew iċemplu fuqu. Sfortunatament ma tomx ħafna ma kellhom indikazzjoni ta' persuna oħra li salva fuq il-post illi beda jindika l-probabilità fejn kien dan il-persuna, dan iż-żagħżugħ. Spjega li l-uffiċjali tas-salvataġġ kellhom ineħħu ġebla sabiex jippruvaw isibu lill-vittma u wara li nġabu inġenji apposta sabiex jitwaqqaf bini li minn ħin għal ieħor seta' jċedi.